Min iwiet, take him with a pinch of salt. Anzi, with a bucket full of salt. Hekk qal Joseph Muscat waqt li s-sibt filgħodu kien qed jindirizza l-Partit Laburisti f'attività politika fix-xara Għawdex. Take him with a bucket full of salt. Ħoduh barmiż ħiħmel. Il-wediet toħduhomx b'serjetà għal Muscat, l-istess kif in-nies tal-Gżira ma ħadux b'serjetà 4 snin ilu meta ħabbar il-proġett Metropolis li sa issa għadu ħofra. U l-istess kif qed jagħmel issa, iwiegħed spazju miftuħ għall-familji u jħalli kollox fl-arja. Intant fl-istess attività f'Għawdex, il-Ministru Michael Farrugia prova jnaqqas mis-serjetà tas-sitwazzjoni preżenti li qed tinkwieta lil ħafna residenti Slimiżi rigward serq minn residenzi privati f'Taslima. Waqt li fuq naħa l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija ilu żmien twil jitkellem fuq din is-sitwazzjoni u n-nuqqas ta' sigurtà, min-naħa l-oħra għandek lill-Ministru Michael Farrugia li spiċċa jattakka lil Adrian Delija f'kontinwazzjoni ta' kampanja negattiva mill-Gvern Soċjalista Malti. Persuna jikdeb ipeċlaq fuq il-kriminalità. Li ma semmix il-Ministru u għal-fatt li għexieren ta' residenti Slimiżi huma inkwetati bil-mewġa ta' serqiet f'dawn l-aħħar snin. U lil dawn se jgħidilhom li qed ipeċilqu. Marja Franca Lanza għal Net News.